tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Ġemilu tkellimna fuq il-ħass fl-espressjoni mursaq il-ħass tal-Marsa. Fil-programm tal-lum se nibqgħu mal-istess jiġifieri il-ħss. Iżda se naqilbu ftit it-tifsira u se nitkellmu dwar il-ħsejjes. Fl-ewwel parti tal-programm Kita Zoppardi se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kliem onomatopeja u allitterazzjoni. Waqt li fit-tieni rokna tal-programm Dwejn Ellul se jkellimna dwar in-nisel tal-kelma arqaċ. F'Malta u f'Għawdex ftit inqas, il-ħsejjes huma parti integrali minn ħajjitna. Tipprova torqod dik is-sija żejda, iżda għajt li se tqum għall-ħoss tal-bombi tal-festi, jew għall-ħoss tal-qniepen tal-knisja, għall-ħorn tal-van tal-gass, jew għall-lajta tal-bejjieħ tal-ħut, għall-imbieħ ta' xi kelb jinbaħ, jew ta' xi ġiger f'sit ta' kostruzzjoni. Mhux ingħidu għall-ħsejjes ripetittivi lir-residenti ta' qrib il-Port Ħieles taħdejn l-Ajruport Nazzjonali jew tat-tarzna jkollhom jisimgħu kuljum preċett. Pajjiżna hu żgħir fid-daqs. L-ispazju li naħdmu fih huwa ristrett u allura kull ħidma li ssir fih bil-forsi kollha impatt fuq l-inħawi tal-madwar li huma viċin wisq ta' xulxin. Lura l-onomatopeja u l-allitterazzjoni. Tiftakruhom daw it-termini meta min jaf kemm esplorajnihom fil-poeżiji u l-kitbiet li studjajna x'għandhom komuni dawn il-kelmiet li ġejjin. Baqbaq, textex, zaqzaq, meċlaq, ċaflas, ħaxwex, taqtaq, laqlaq, ċluf u pum. Kif se jgħidilna dal-waqt Kita Zoppardi, l-onomatopeja timita l-ħoss li jinstema' l-barra mill-lingwa u meta tintuża fil-letteratura, il-qarrej ikun jista' jisma' l-ħsejjes li fil-kitba ma jkunux jistgħu jiġu riprodotti. Allura, emozzjonijiet bħal l-eċitament, id-dwejja u t-tensjoni, l-insetti bħal naħal u l-asafar, jew l-elementi naturali bħal baħar u r-riħ spiss jispiċċaw jingħataw il-ħajja fit-test letterarju grazzi għall-onomatopeja. Il-kelma l-oħra li se jsemmilna l-kelliem, jiġifieri l-allitterazzjoni, hija wkoll terminu letterarju marbut mal-ħoss. Biex inkomplu ngħixu ftit dawn il-ħsejjes letterarji, inħeġġitkom tisimgħu ir-rokna li ġejja. Il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Kelma li bosta studenti jiltaqgħu magħha fis-sekondarja huma jitgħallmu u jitħarġu fil-letteratura hija kelma onomatopeja. Sewa, kelma li tinstema' komplessa li ġejja mill-Grek u essenzjalment tfisser li għandek kelma li qed timita il-ħoss li qed tirreferi għalih. Per eżempju, il-kelma baqbaq, sewa, il-kelma zaqzaq, dawn huma kelmiet li jimitaw l-ħsejjes li qegħdin jirreferu għalihom. Per eżempju, il-kelma baqbaq biex inżommu mal-istess żewġ eżempji, qiegħda timita l-ħoss ta' tbaqbaq baqbiq innifsu. Il-kelma zaqzaq, per eżempju, fiha nfisha qed timita l-ħoss ta' zaqżieq, sewa. Għandna kelmiet oħra li huma onomatopejċi bħal xplaħ, bum, paq, dawn huma kollha kelmiet li qegħdin jimitaw il-ħoss illi qed jirreferu għalih. Tajjeb ngħidu li ħafna drabi il-kelmiet onomatopejċi jkunu kwadrilitteri, ġifieri jkollhom 4 eruq fihom. Studenti tas-sekondarja żgur li ħajfhmuni. Però ma jfissirx li kull kwadrilitteru huwa onomatopejku qed jimita ħoss. U lanqas ma jfisser li kelma trid tkun bil-fors kwadrilittera biex tkun onomatopejka. Tajjeb nosservaw ukoll li mill-kelma onomatopeja nistgħu noħorġu kelmiet oħra, aġġettivi bħal onomatopejku fil-każ tal-maskil, onomatopejka fil-każ tal-feminil u onomatopejċi fil-każ tal-plural. Teknika illi tiġbaħ l-onomatopeja hija l-allitterazzjoni. Kelma li ġejja mill-Latin u hija magħmula minn qatt li tfisser to bħal to eat, to make, to do u littera li tfisser letter, sewa, letter bħal A, B, C. Mela il-kelma allitterazzjoni tfisser biex tagħmel ħafna itri, sewa ħafna itri f'xulxin. Għaliex għax l-allitterazzjoni hija ripetizzjoni ta' itra. Issa biex inkunu iktar preċiżi, iktar mill-ripetizzjoni ta' itra, l-allitterazzjoni iktar sirna nifhmuha bħala ripetizzjoni ta' ħoss. Għaliex għax xi kultant jista' jkollna ħoss ripetut li ġej minn iktar minn itra waħda. Per eżempju, għandna l-għajn, l-akka u l-ħe li ħafna drabi kollhom l-istess ħoss u x'tassew il-ħoss ta' ħe. F'dak il-każ għandna ripetizzjoni mhux ta' itri imma ta' ħsejjes tal-istess ħoss tal-ħoss ħe. Issa, l-allitterazzjoni tiġbaħ lill-onomatopeja ħafna drabi sseħħ sabiex timita xi ħoss, però tkun mifruxa fuq aktar minn kelma waħda.
kellna diversi poeti li jużaw l-allitterazzjoni li jirrepetu l-ħsejjes bħal Mary Mejlaq, pereżempju. Għandna wkoll l-eżempju klassiku tal-poeżija Ix-xita ta' Erin Saracino Nglot li jgħidilna d-xita li tinżel kull meta jiftlilha u traxxax u tbexxex u xarrab. Hemmhekk għandna l-ħoss tax-xe li qed jiġi ripetut u f'dal każ ix-xe qed timita l-ħoss tax-xita, il-ħoss ta' traxxix tax-xita. Xi kultant ir-repetizzjoni permezz tal-allitterazzjoni isseħħ biss sal-finijiet ta' agost mhux biex timita ħoss. Pereżempju f'ħafna tongue twisters, toni ta' tuta tajba tal-li tajtu tina tajba. F'dak il-każ għandna ripetizzjoni ta' ħoss mhux biex nimitaw il-ħoss tat-tin, it-tin m'għandux ħoss, imma sabiex nieħdu gost bil-lingwa nfisha, bir-ritmu li jinħoloq. Fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq il-kelma arqaċ li bħalma għadna kif smajna hija wkoll eżempju ta' onomatopeja għax il-ħoss tal-kelma għandu l-potenzjal li jirriproduċi l-ħoss li qed jirrappreżenta. Infatti, l-erba' konsonanti ċ impoġġin ħdejn xulxin tonnhom qed iwassluna biex nisimgħu il-ħoss ta' tqarmiċ ta' xi gidma biskuttin jew pastizz jew saħansitra tal-iskorġa ta' fuq ta' platt imqarrun il-forn. Dwayne Ellul fit-tieni parti tal-programm se jdurilna dawra tajba mat-tifsiriet differenti tal-kelma arqaċ u tal-kliem derivat minna li l-kom fiex tfakkarkom aktar il-kelma arqaċ. Tfakkarkom fid-deskrizzjoni ta' xi tifel jew tifla li jkunu pjuttost imqarbin u l-ħwejjeġ li nilbsu jew il-lasku tal-karozza kif jistgħu jitqarqċu jekk jitħallew għal sigħat twal f'xemx taqli l-ankri. Bil-familja tal-erq ċ noħorġu wkoll il-kelma qarquċa. Ġieli kontum qarbin u gidmulkom il-qarquċa ta' widintkom jew weġġajtu l-qarquċa tal-irkoppa. Kemm qrieqeġ? Iva, qrieqeġ hija l-plural ta' qarquċa u laqgħet insemmu l-qrieqeġ. Dan nom fil-plural insibuh ukoll dokumentat ferf ommijietna u missirijietna fil-ktieb tal-qwiel il-qawli qul. In-nisa qrieqeġ u l-irġiel mazzit, hekk kienu jgħidu missirijietna. Dal-qawli fisser l-nisa jafu jkunu mqarqċin wisq bil-sienhom dejjem itaqtqu u żwieġhom ikollhom joqogħdu għalihom daqs li kieku moqlijin fil-mazzit. Għalkemm pjuttost sessist, dal-qawl jixed ir-realtajiet differenti tas-soċjetà Maltija. Tlaqna nisimgħu aktar tarif fuq l-etimoloġija tal-kelma qarqaċ. Kif tbatti x-xemx sajfija. In-nisel tal-kelma arqaċ huwa arbi. Dil-kelma ġejja mill-arbi qarqaxa li fl-arbi tfisser tkisser, teres xi ħaġa, ġifieri titħan prattikament. Bisnienek pereżempju, tu crunch. Jew anke tfisser ukoll tnixxef xi ħaġa sakemm tibbies, tu xrivel. Imbagħad li ġara li meta daħlet fil-Malti kien hemm adattament fonoloġiku, ġifieri jinbidlu xi ftit il-ħsejjes. Allura għandek ix-x fl-arbi tal-arbi li tinbidel fiċ-ċ. Għax ovvjament fl-arbi m'hemmx iċ-ċ, imma l-Malti kellu ħsejjes tat-Taljan ukoll u allura x kemm darba ssir ċ. Pereżempju għandek xafxafa li saret ċafċaf bil-Malti, x saret ċ. Jew xaffara li saret ċanfar. Għandek momenti fejn il-k issir ċ, mela għandek kaka li saret ċaka, għandek kallasa li saret ċallas. U hawnhekk għandna l-istess ħaġa, għandek qarqaxa li saret qarqaċ. Marbutin magħha hemm ukoll il-kelma qarqux li hija l-qarquċa, cartilage. Qarquċa tal-widna, qarquċa tal-imnieħer. U tfisser ukoll aġina tqarmeċ li titfarrak taħt is-snien. Fl-arbi għandha dik it-tifsira. Il-verb arqaċ huwa kelma sempliċi li għadha ħajja u fil-Malti għandha t-tifsira ta' meta tħalli xi ħaġa pereżempju tinxef fix-xemx sakemm il-likwidu li jkun fih li kun fija jinxef għal kollox u allura titqarqaċ, tibbies, titkemmex u tinkiser biċċiet żgħar. Tiġi brittle ngħidu bl-Ingliż. Jien naf ħallejt il-ħobs fix-xemx sakemm tqarqax jew ixwi l-majjal sakemm jitqarqax sew.
sikwit nisimgħu verbi bħal tibbrawnja jew toverkukkja daw ġieli smajnihom sewwa. Meta għandna kelma tant sabiħa tqarqax li tfisser l-istess, jiġifieri meta ssajjar xi ħaġa sakemm tieħu kulur debi. Jeb, tista' tuża tqarqax ukoll. Jew issajjara żejjed, tbaskata, titqarqax. Imbagħad għandna l-użu idiomatiku ta' imqarqax u xi ħadd li tqarqax. Nużawha jinnaf mara mqarqċa jew raġel imqarqax jew tifel imqarqax. Għal xi ħadd li jkun daqsxejn imqareb jew li mhux lest li jaċċetta li tagħmillu l-bżiq fuq imnieħru dak it-tip. Hawnhekk forsi kien hemm trasferiment metaforiku fis-sens tar-raġel jew il-mara eċetera, il-persuna mqarqċa issir tiġbaħ ma dik ix-xi ħaġa li tkun tqarqċet ħafna u jkun jonqos l-aħħar ftit biex tinqasam u titfarrak. Allura xi ħadd imqarqax qed tippretendih li jagħmillek xi waħda. Issa, hemm ukoll kliem ieħor marbut mal-istess serq, ġifieri huwa qarquċa li diġà tkellimna ftit żgħira dwarha, il-cartilage u rejqċa. Rejqċa tintuża b'mod partikolari li naf bih jien wieħed biss. Mela qarquċa bil-Malti hija dik is-sustanza b'saħħitha fil-ġisem li nsibuha fil-widna, fil-imnieħer u madwar il-ġogi. U tfisser ukoll tirreferi qarquċa għal fdal niexef tas-sonza meta tkun iddewbet sewwa fuq in-nar, jifdal is-sonza li tkun imqarqċa li tkun jibsa. U din il-qarquċa u allura d-diminuttiv tagħha rejqċa tintuża hija parti mill-isem kif inhi magħrufa knisja partikolari ġewwa ħal-Qormi ta' Santa Marija tal-Rejqċa. Ftit kliem l-istorja tagħha dari kienu jagħmlu l-visti tas-seba' Santa Marijiet u l-aħħar vista kienet issir proprju f'din il-knisja ta' ħal-Qormi. Hemmhekk kien jinqatel u jissajjar majjal u minnu kienu jieklu ovvjament il-pellegrini. Ix-xaħam tal-majjal kien meta jispiċċa jħalli dik il-qarquċa żgħira li kienet tittiekel ukoll u dik il-qarquċa żgħira tissejjaħ il-rejqċa. U minn hemmhekk din il-knisja ta' ħal-Qormi ħadet il-laqam tagħha ta' Santa Marija tal-Rejqċa. Jintasbu